Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesjenna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri inti omna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina u red ikun b'dirja bħalna. O Ġesu waħfilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju tat-Tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu qabel il-passjoni tiegħu daħal jitlob fil-ġnien tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Din il-post se nofruha għas-saċerdoti tagħna u għall-vokazzjonijiet. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum nagħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejmija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejmija, kien inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina u red ikun b'dirja bħalna. O Ġesu waħfilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tat-Tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien iflaġellat. Din il-post se nofruha għal morda fid-djarhom u fl-isptarijiet u għal dawk li jduru bihom. Jissirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li titintek fis-sema u enta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rrid ikun b'direm bħalna. O Ġesu aħfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tat-Tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurat bix-xewk. Din il-post se nofruha għal pajjiżna u għal paċi fid-dinja. Missiena li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum nagħtina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa,
u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kif il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina u rret ikun b'direm bħanna. O Ġesu waħfinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tat-Tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien ikkundannat għal mewt u mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Din il-post ser nofruha għal katekistej u għall-edukaturi tat-tfal u taż-żgħażagħ. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li titintek fis-sema u hekk dak l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana dak li twilet għalina u rret ikun b'direm bħanna. O Ġesu waħfinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tat-Tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kemm mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Din il-post ser nofruha għal dawk kollha li jbatu minn sfruttament, diskriminazzjoni jew inġustizzja. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum nagħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa,
Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa. Wimbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, u det ikun b'direm bħanna. O Ġesu waħfirna dnubietna, eħlisna minna tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħniena tiegħek. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. Skont il-fema tal-Papa u tal-isfijiet tagħna, missiena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħid fl-art. Ħobża ta' kuljum nagħtina llum ħafrilna d-dubietna bħalma naqfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbedek inti fost in-nisa,
u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. Għall-erbieħ tal-Purgatorju. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistieħu dejjem fil-paċi. Amen. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistieħu dejjem fil-paċi. Amen. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistieħu dejjem fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt qalb tagħna. Kristu il-qalb tal-tana. Missier eterna Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu Santu Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza Verġni tal-Verġni. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om mu verġni. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistol imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistol kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistol kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Son tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktejn. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi jidnubiet tad-dinja. Ħafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi jidnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi jidnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħalna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla, int li jogħġbok issejħilna f'dan il-post għaddejs li minnu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija l-Karmni Grima u l-Franġis Portelli. U li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija imtella fis-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerra ta' kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u tajba biex immexxijin mill-kmandamenti tiegħek nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħudna bħalna nfusna. Sakemm ġurnata waħda niġu ngawduk fil-ġenna. Bi Kristu siedna. Amen. Fl-isem tal-Missier u Tal-Iben, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.